Is-settur edukattiv Malti għamel qabża il-qudiem dan ħareġ mir-rapport internazzjonali Progress in International Reading Literacy Study li wera kisbiet importanti u avvanz sinifikanti fuq l-aħħar rapport li kien ħareġ fl-2016. Ir-rapport li jsir kull 5 snin huwa analiżi ta' studju li janalizza tfal ta' madwar 10 snin u l-ħila li jaqraw, jifhmu u jużaw tajjeb dak li jaqraw. L-istudju tmexxa mill-Assoċjazzjoni Internazzjonali għall-Evalwazzjoni tal-Kisbiet Edukattivi. Il-punteġġ medju tal-qari ta' tfal Maltin 515 huwa ogħla b'mod sinifikanti mill-medja internazzjonali li hija ta' 500. L-istudenti Maltin jaqbżu sew il-livell fil-qari f'21 pajjiż fosthom ir-Renju Unit, il-Ġermanja, l-Italja, l-Istati Uniti, il-Finlandja, l-Awstralja, id-Danimarka, in-Norveġja u l-Awstrija fost l-oħrajn. Fil-pajjiżi kollha u anke f'Malta l-istudenti bniet marru aħjar mill-istudenti subien. Fatt interessanti juri li kemm jaqraw it-tfal Maltin huwa marbut ma' kemm iħobbu jaqraw il-ġenituri tagħhom. Ir-rata Maltija ta' ġenituri li jħobbu jaqraw punteġġ ta' 37% hija ogħla b'mod sinifikanti mill-medja internazzjonali. Fejn jitlu s-sigurtà u l-ordni fl-iskola wkoll hemm titjib sinifikanti. Malta tikseb punteġġ ogħla minn dak internazzjonali. Dan jindika li s-sigurtà u l-ordni fl-iskejjel Maltin tjiebu b'mod konsiderevoli fl-aħħar 5 snin. Tant li r-rapport juri li 60% tal-allima jqisu l-iskejjel tagħhom bħala siguri ħafna u ordnati. Ir-rapport juri li l-punteġġ medju fejn jidħol is-sodisfazzjon tax-xogħol tal-allima huwa ogħla mill-medja internazzjonali. Fl-istudju ipparteċipaw kważi 3900 student u studenta minn 100 skola primarja, 64 skola tal-Istat, 11 skola indipendenti u 25 skola tal-Knisja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-ħidma li għaddejja qed tagħti r-riżultati.